F'Tadbiġi li huwa l-eqdem raħal artiġjanali f'Għawdex, il-Prim Ministru Robert Abela ltaqa' ma' ħaddiema tal-artiġjanat u sidien ta' negozji u tkellem magħhom dwar ix-xogħol artistiku u l-kontribut li dan jagħti lit-turiżmu. Dr. Abela enfasizza l-importanza li l-Gvern qed ikompli jagħti appoġġ lil dawn is-setturi permezz ta' fondi biex jimmodernizzaw, fondi Ewropej u inċentivi għal intrapriżi żarawċin li jridu jkomplu jikbru. Fiċ-ċentru terapeutiku Dream of Horses fil-limiti tax-Xara, it-tmexxija tal-post spjegat lill-Prim Ministru kif dan iċ-ċentru qiegħed joffri servizzi ta' terapija biż-żwiemel għal persuni b'diffikultajiet ta' saħħa mentali jew li għaddew minn episodji ta' abbuż f'ħajjithom. Dr. Abela ringrazzja lil dawk involuti għall-impenn tagħhom li permezz tan-natura u l-annimali qegħdin ikomplu jgħinu biex nies li għaddew minn diffikultajiet f'ħajjithom isibu refuġju f'din it-tip ta' terapija. Il-Prim Ministru saħaq li Għawdex jibqa' jiżviluppa b'mod sostenibbli fejn il-valur ekonomiku, soċjali u kulturali jingħaqdu flimkien. Ikkummenta li l-kreattività tal-artiġjanat u dak li jitwettaq f'ċentri bħal dak tat-terapija biż-żwiemel juru l-qalb ta' dak li l-Gvern irid għal Għawdex, komunità ħajja u li toffri futur b'saħħtu għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Dr. Abela qal li l-miżuri li ħal Gvern favur l-ekonomija ta' Għawdex u l-innovazzjoni fit-turiżmu ikomplu jsaħħu din il-viżjoni.